Jina Saddisa wax. le saddisa. Għajjejna u aħna ma ġejniex hawnhekk biex insolvu kollox. Ġejna biex nisemgħu l-xulxin, jina smajtkom, napprezza ħafna. Work in progress u rridu nibdew natwalizzaw anke l-aġġornamenti ta' dak li għamel is-sinodu li għazgur ispirazzjoni tal-mibki Monsinjur Giuseppe Merċiqa. Rrid insellem ukoll għalkemm mhux preżenti il-Monsinjur Cremona li mexxa l-aġenda tas-sinodu u r-responsabilità tiegħi flimkien mal-awżiljarju li fuq is-sinodu xi ħaġa jaf li aħna inkomplu mhux l-idea tiegħi xi tiegħi mhux li nagħmlu sinodu dioċeżan ieħor għaliex inħoss li u dan l-eżerċizzju li tlab li nagħmlu f'din l-Assemblea Dioċeżana hemm minjiera enormi ta' riflessjoni ta' disċerniment li bdejna nimplementaw qed nirrealizzaw li s-sitwazzjoni qiegħda titbiddel radikalment u b'mod maġġel u għallu hemm ċerti affarijiet li rridu nattwalizzawhom imma dik l-esperjenza rridu nkompluha. Irridu nkompluha wkoll bil-mod kif inkunu knisja. Jiena napprezza ħafna l-preżenza tagħkom, nirringrazzja ħafna lilkom, nixtieq ukoll il-qudiem ċerti nies li xtaqthom ikunu hawn nurjhom li xtaqt ikunu hawn, jiġifieri il-kappillani mhux kollha qegħdin hawn pereżempju. Jiġifieri aħna nitkellmu fuq il-kleru għaliex mhux qegħdin hawn il-kappillani. Kollha, jiġifieri ma rridx jiena ingerger ma' min qiegħed hawn, imma nkellem lil mhux qiegħed hawn, jista' jkun li jkun hemm raġunijiet validi ma nixtieq nismagħhom. U anke min għandu responsabilità oħrajn, ġifieri jekk aħna maħniex konvinti mill-istil sinodali, allura għandna problema kbira. U l-ewwel ħaġa hija li inti tinvesti l-ħin li nkunu flimkien. Ninvestu l-ħin biex nkunu flimkien biex nisemgħu lil xulxin. Mhuwiex ħin moħli li nkunu flimkien, li nikkonfrontaw xulxin li għajta karba tismaħħa. Għaliex inti tiftaħlek perspettivi ġodda. Jiena il-kumment tiegħi huwa interpretazzjoni tiegħi imma il-mulej se jkellem lil kull wieħed waħda minnkom mod differenti, intom hu tħarsu lejn ix-xogħol ta' Nathaniel Tewma. Dan il-kwadru oriġinali sar fuq rikjesta tiegħi propju xtaqt ninawgurah hawnhekk bħala ikona ta' dak li nixtieqa dioċesi għaliex kull meta nitlob fuq pjan ta' dioċesi ma jġunix ħafna affarijiet komplikati imma il-mixja ta' Emmaus. U allura inħoss li din il-ħaġa li hemm fil-qalb tiegħi u li ngħid il-verità kienet konsolazzjoni kbira għalija li s-sinodu taż-żgħażagħ uża wkoll dik l-esperjenza fid-dokument finali. Meta rġajt rajt is-silta mill-Vanġelu ta' San Luqa 24 għattilkom li ġitni l-idea li aħna bżonn nagħmlu rtir fuq din l-esperjenza għaliex hemm bżonn nisimgħu il-kelma ta' Alla. ċerti affarijiet li jortuni huma ftit ħsibijiet anki ispirati mill-għażliet li għamel Nathaniel li huwa mitla ta' din is-silta u li l-għażliet tiegħu mhumiex biss pittoriċi huma profondi ħafna. L-ewwel nett il-fatt li ħanibda miż-żewġ figuri ħafna huma biex ngħidu hekk interpretazzjoni feliċi ta' fejn qegħdin aħna. Għaliex jekk inħares lejn din li jiena hija id tipikament Maltija għaliex aħna dejjem nippuntaw subajna lejn xulxin. B'xi mod hija Maltese trait, mhux Maltese biss. Imma aħna rridu nammettu li
hija tendenza tagħna, l-ewwel atteġġjament tagħna huwa li nippuntaw subajna li xulxin. Interessanti li meta taqra il-Grieg u il-verbi, hemm 3 verbi li San Luqa juża biex jiddeskrivi id-diskussjoni li kien hemm bejn iż-żewġ disċipli, wieħed jismu Kleopas u l-ieħor jew l-oħra ma nafux x'kien jismi jew jisimha. Hawn min jgħid li kienet il-mara tiegħu għaliex hemm Marija ta' Kleopas li kienet fuq il-Kalvarju. Imma ma nafux. Ħin minnhom jgħid jikkontrobattu, kienu qed jargumentaw bejniethom. U Ġesu jidħol f'dak il-kuntest. Imma Ġesu interessat ħafna biex jara x'inhu qed jippreokkupahom fuq xi qed jiddiskutu bejniethom, imma ma jimponix ruħu. Iftakru li il-Vanġelu jgħidilna li meta waslu lejn Emmaus, mhux għamel ta' birruħu, għax kultant nagħtu din l-impressjoni li se jibqa' għaddej, u Ġesu propju ddeċida li jibqa' sejjer. Jiġifieri ħejja biex jibqa' għaddej. Ma rridx jimponi lilu nnifsu, imbagħad hemm it-talba tiegħu ibqa' magħna. Għax il-ġurnata wasal biex tasal għat-tmiem tagħha. U l-mulej jidħol magħhom, imma din wkoll hija pedagoġija importanti, rridu nitalmu minn Ġesu l-atteġġjamenti li rridu jkollna anke fil-konfront tas-soċjetà Maltija. Fejn jarfuh il-Ġesu? Ma jarfuhx waqt li qed jiftħilhom l-Iskrittura. Interessanti wkoll il-verb li San Luqa juża meta Ġesu jispjegalhom il-liġi u l-profeti. Huwa l-istess verb li juża għal infetħulhom għajnejhom. Il-mulej jiftaħ il-kelma u jinfetħulhom ukoll għajnejhom. Huwa l-istess verb. Huma jarfuh mhux waqt li qed ikellimhom imma fil-qsim tal-ħobs. Il-qsim tal-ħobs huwa lotja u hija wkoll il-karità. Hija sinjal konkret tad-djakonija. Ejjed Chris biex nagħmel apoloġija tal-użu tal-Grik. Djakonija. Il-servizz. Aħna ħafna drabi irridu mmissu l-qalb tal-bniedem bis-servizz tagħna. Imbagħad il-kelma tagħna mix-xhieda tagħna ikollha rilevanza ikbar. Veri aħna irridu nirringrazzjaw l-Alla, jiena magħkom irid nirringrazzja l-Alla ta' kemm il-kelma hija konkreta fil-parroċċi tagħna, fil-ħidma tas-saċerdoti tagħna, our unsung heroes. Kemm nies jikkunslaw, kemm nies jafu l-fidi tagħhom lil ġest silenzjuż ta' mħabba minn saċerdot. X'aħna nitkellmu anke fuq dak li jfixkel, imma jew ukoll napprezzaw u nirringrazzjaw l-Alla ta' kemm nies propju jingħataw, litteralment jingħataw. U jarfu lil Ġesu f'dan il-ġest. Imbagħad joġobni ħafna interpretazzjoni mhix qiegħda fit-test ta' San Luqa, ma Natanael ovvjament biex jagħmel l-elementi eukaristiċi il-ħobs u l-imbit ipoġġi tazza bl-imbit imxerret. Huwa d-demm imxerret. Wara kollox Ġesu jinsisti mad-disċipli li ma nistgħux naħarbu mis-salib. U mhux hekk kellu jgħaddi għall-glorja tiegħu, jinsisti mir-regola tas-salib. U r-regola tas-salib hija li inti tkun sinjal li jmeruk. Il-profezija fuq Ġesu meta kellu 40 jum ikun sinjal li jmeruk. Hemmhekk hemm ir-rifjut, hemm il-konfront. Is-salib huwa dik l-imħabba
li tilqa l-konfront u titrasformah. Ġesu qed iħares lejna, imma għalkemm dan il-personaġġ ngħidulu l-Malti qed iħares lejn Kleopas. Kleopas qiegħed iħares, jiena ngħidu Kleopas da, qiegħed iħares lejn Ġesu. U jiena toġobni ħafna din lit fuq il-qalb ta' Kleopas, il-qalb imħeġġa. Ma kienitx imħeġġa qalbna waqt li kien qiegħed jaqsam l-iskrittura. Imma ma ninsewx li dawn huma riflessjonijiet kollha wara li kemm il-qsim tal-ħobs. U allura aħna rridu biex nagħmel kumment u nagħlaq xi sa naqsin 2 minuti. Meta San Girgor il-Kbir jagħmel kummentarju li aħna naqraw fil-festa ta' San Luqa. Min irid imur ifittex fil-festa San Luqa 18 Ottubru, hemm it-tieni qari minn San Girgor il-Kbir jitkellem fuq il-missjoni tad-dixxipli u jgħid bagħathom 2-2. San Girgor il-Kbir jgħid bagħathom jipritkaw. Bagħathom 2 biex jurina li mingħajr imħabba il-predikazzjoni tagħna ma tiswa xejn. Hija l-profezija ta' San Pawl 6, tal-Papa Pawlu 6, li fin-1974 mbagħad jirrepetiha f'Evanġelju Nunzjandi jgħid id-dinja tal-lum m'għandix paċenzja tisma' prietki iżjed, kien profeta. Speċjalment ikunu twal. Imma għandha il-ħeġġa li hija tratta mix-xhieda. Jekk tisma' lil xi ħadd tisemgħu għax uxud. Ma ninsewx u nagħlaq biha il-mulej meta bagħat lid-dixxipli tiegħu insibuha b'mod insistenzi anke kemm fit-tmiem tal-Vanġelu ta' San Luqa u fil-bidu tal-Atti jgħidilhom intom xhud tiegħi. Intom xhud tiegħi. Ovvjament bil-Grieg xhud hija martis jew martiros bil-Latin. Aħna bil-plural. Ix-xhieda mhijiex il-bogħod mill-martirju. M'hemmx għalfejn bit-tixrid tad-demm, imma żgur bil-martirju tal-karità. U biex nagħlaq tassew illum it-23 ta' Novembru infakru l-martirju ta' Padre Pro. Padre Pro il-martirju tiegħu kien ippubbliċizzat ħafna għaliex ir-reġim ried juża l-esekuzzjoni bil-fuċillazzjoni ta' Padre Pro biex jagħti eżempju. Imma ġara bil-maqlub. Għax peress li hemm ir-ritratti tal-esekuzzjoni ta' Padre Pro, in-nies bdew jixtru r-ritratti u jużawhom bħala santi. Ġifieri aħna m'għandniex għalfejn ninkeddu wisq li għandna nħallsu l-prezz biex inkunu ta' xhieda ta' Ġesu. Wara kollox, l-isem Kleopas li huwa il-verżjoni maskili ta' Kleopatra, ġifieri da żgur mhux Kleopatra, ġifieri għax da Kleopas diġà, Kleopas tfisser il-glorja tal-missier. U jalla il-mixja tagħna b'Ġesu f'nofsna tkun għall-glorja tal-missier. Grazzi.